L-Università ta' Malta u l-Malta Laboratories Network iffirmaw Memorandum ta' Ftehim bil-għan li jiffaċilitaw attivitajiet ta' taħriġ u jkun hemm kooperazzjoni aktar mil-qrib fuq sma li jittrattaw standards fil-iżvilupp tal-assigurazzjoni tal-kwalita u fil-prattika tajba fil-manifattura skont l-aqwa prattiċi fil-laboratorji. Dan il-ftehim se jgħin sabiex il-prattiċi fil-laboratorji jissodisfaw ir-rekwiżiti regolatorji tal-Unjoni Ewropea u jibbenefikaw ukoll istudenti u riċerkaturi ġewwa l-Università ta' Malta. Malta Laboratories Network huwa netwerk ta' laboratorji bbażati f'Malta u l-professur Alfred Vella, rettur fl-Università ta' Malta, spjega kif dan l-arranġament se jipprovdi aktar kwalità fir-riċerka. Il-fatt li wieħed mill-enfasijiet li tagħmel il-netwerk tal-laboratorji huwa fuq il-kwalità tal-metodi u l-assigurazzjoni tal-kwalità tal-metodi li jintużaw fir-riċerka, tfisser li meta inti qiegħed tidħol f'dan it-tip ta' eżerċizzju tkun qed ittejjeb il-kwalità tax-xogħol li jsir u bħala tali kemm l-istudent li qed jagħmel riċerka jew nkella użu ta' strumentazzjoni u kemm ir-riċerkaturi infushom, xieri l-istaff tal-Università, igawdu mill-fatt illi jkunu jafu li ix-xogħol qiegħed isir skont standards illi jassiguraw il-kwalità u allura il-preċiżjoni ta' dak li qed isir. L-akkreditazzjoni tal-laboratorji tista' tippermetti lill-Università ta' Malta biex tappoġġja aħjar l-attività industrijali lokali u dawk governattivi b'mod speċjali fl-oqsma farmaceutiċi u dawk mediċi fost oħrajn. Il-professur Anthony Serracino Nglot, chairman tal-Malta Laboratories Network, spjega li huwa ta' importanza li r-riċerkaturi juru l-kwalità f'dak li jagħmlu. Issa barra minn hekk aħna wkoll nistgħu nikkoperaw għaliex fil-Dipartiment tal-Farmaċija u fil-netwerk għandna ħafna espertiż fuq kwalità. Illum mhux jkollok mhux tgħid li għandek kwalità tajba, trid turi li għandek kwalità tajba, trid tkun akkreditat. Il-ftehim kien iffirmat fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni Evaris Bartolo u Deoda Battista, Segretarju Parlamentari għall-Protezzjoni tal-Konsumatur.